Minkejja illi trid tieħu ħsieb tfajliet bi problemi ta' mġiba għal dawn l-aħħar xarejn dar Fejda f'Santa Venera qed titmexxa mingħajr direttur. Dan kien ikkonfermat ma' One News miċ-Chairman tal-Board of Trustees ta' dar Fejda Tancred Tabone. Tabone f'risposti mibgħuta b'email qal li d-direttriċi ta' qabel irreżenjat mingħajr ebda raġuni għaliex riedet issiefer. Qal ukoll li saru diversi sejħiet għal direttur bl-interviews għadhom għaddejjin bit-tama li jinħatar direttur ġdid kemm jista' jkun malajr. Iżda n-nuqqas ta' tmexxija f'din id-dar qed iħalli l-effett tiegħu. Tfajla li ilha iktar minn ġimgħa maħruba minn dar Fejda tirrakkonta li hija ma tax fejn tinsab binta ta' 17-il sena. Għandi tifla missing ta' 17-il sena. Ilha nieqsa mit-28 ta' Ġunju tal-ġimgħa l-oħra, ma nista' nsibha mkien. Fuq talba tagħha stess l-identità tal-om mhix qed tiġi żvelata. L-om tappella lill-awtoritajiet biex malajr kemm jista' jkun jinħatar direttur għal dar Fejda. Jaraw x'jagħmlu b'dan il-home, jaraw biex idaħħlu d-direttur ġewwa l-home. L-om tisħaq ukoll sabiex tissaħħaħ is-sigurtà f'din id-dar. Kameras madwar il-home m'hemmx. Pulizija sa mal-bib m'hemmx, jafu x'tip ta' tfal hemm, ġieli ħarbu tfajli bejt 12-13, ħarbu mhux darba u tnejn. U ġieli anke ġabhom fuq l-aħbarijiet wara jumejn. Kif it-tifla tiegħi le? L-om b'appell dirett lil binta sabiex tirritorna lura. Jekk qed taraf il-leħed u jekk inti taf li jien ommok mul l-assa jew il-home jew ejja.